Tajbin, grazzi. Nispera li inti tajba wkoll. Tajba ħafna, grazzi. Telespettaturi tajbin ukoll. Ekku. George, kif kont qed ngħid fl-introduzzjoni, inti taf li jiena nħobb ħafna telefonati, jiġifieri il-kuntatt dirett mat-telespettaturi tagħna, però llum li ħan nagħmlu dan għandna influss ta' SMS. Jiġifieri nixtieq nagħti ċans anke biex nirrispondu għax mhux fair kull min jibgħat SMS fuq 50617000 li jkun qed jistenna risposta ma ntwilux. Eżattament, importanti. Ġifieri ħanibdew bihom l-ewwel. Nagħtu l-risposti tagħhom dawn inkun għażilthom sabiex nolqtu kemm jista' jkun nies mill-pubbliku barra minn hekk ħafna nies ukoll li jkunu bagħtu SMS jirċievu telefonata jew inkella jirċievu notifika min-naħa tad-dipartiment bħala informazzjoni. Imma kien fadlinna ftit pending anki minn tal-ġimgħa li għaddiet. Allura li se nagħmlu nippruvaw nirrispondu ħafna SMS illum. Ħanibda George. Grazzi. Illa li x-xogħol bil-production qed isir illum. Mela xi ħadd qalilna Angela jekk jogħġbok tista' tgħid lis Sur Cremona jekk jien nistax nieħu tal-kola, jien armla u nieħu tar-romol għax ma rċevew xejn u xi ħaġa oħra ir-raġel kien ħadem sena ekstra u ma kienx jieħu pensjoni. Jien għandi dritt tal-5% u għatwilet fl-1937 u spiċċa fl-1999. U xi ħaġa oħra wkoll, jien peress li ħdimt 10 snin nieħu dawk il-500 naħseb, il-500 fis-sena grazzi ħafna u l-festi tajba ġifieri din is-sinjura batitulna fil-bidu ta' din is-sena. Eżattament. Dan huwa SMS illi jolqot ħafna miżuri differenti. U se nkun qiegħed infisser lis-sinjura u lil kulħadd dawn it-tip ta' miżuri. Mela, is-sinjura se tirċievi din il-ġimgħa iż-żieda tal-għoli tal-ħajja. Jiġifieri, in-99 li ħabbar il-gvern bħala żieda tal-għoli tal-ħajja u żieda addizzjonali ta' €2.60 mal-pensjoni tar-romol. Kull min hu armel jew armla se jirċievi il-pensjoni tiegħu nhar is-sibt li ġej. Jekk Alla jrid, jiġifieri daw jirċevuhom bil-posta. Eżattament. Jidħlu fil-kont bankarju tagħhom. Barra minn hekk, minħabba li ħadd titħallas fl-14 ta' Jannar, ikunu ħajirċievu wkoll ġimagħtejn blura bħala pagament, ġimgħa blura, skużani, għax il-żieda tal-għoli tal-ħajja u ż-żieda addizzjonali titħallas mill-ewwel sibt tas-sena. L-ewwel sibt tas-sena din is-sena kien is-7 ta' Jannar, allura la se tirċievi l-pagament fl-14 ta' Jannar se tkun qed tirċievi ġimgħa pagament blura wkoll bħala arretrati. Mela hemmhekk ħadet €12.50 fil-ġimgħa. Barra minn hekk, minħabba miżur oħra li ħabbar il-gvern matul l-2022 u se jkomplija fl-2023 sabiex il-pensjoni tagħha tibqa' tiżdied b'mod gradwali u tiġi tirrifletti u allura tiġi qed tiret il-pensjoni sħiħa tal-konjuġi tagħha li ġie nieqes se tkun qed tirċievi wkoll żieda minn barra €12.50 fil-ġimgħa se tkun qed tirċievi żieda ta' medja ta' €3.54. Ġifieri kull widow jekk tkun ħaqqa ħatkun qed tirċievi medja jista' jkun ftit iktar, jista' jkun ftit inqas ta' €3.54. Il-parti mill-SMS qed tistaqsi wkoll minħabba li r-raġel tagħha qabel ġie nieqes ħadem sena iktar. Dik is-sena żejda. Qed tirreferi għal persentaġġ jekk inti tibqa' taħdem wara l-età ta' 61 sena u jkollok biżżejjed kontribuzzjonijiet. Dik ma tintiritx. Jekk inti ħdimt iktar, hemmhekk il-pensjoni tiżdiedlek dak il-mument stess jekk inti ħdimt iktar minn ta' 61 sena. F'dak il-każ le, dik ma tintiritx minn waħda l-oħra. U il-pagament ta' 500 minħabba li qed tirċievi. Eżattament, minħabba li qed tirċievi l-pensjoni ta' romol, hemmhekk aħna għandna artiklu fil-liġi tas-Sigurtà Soċjali li ma tistax titħallas żewġ pensjonijiet f'daqqa. U allura titħallas l-aktar waħda vantaġġuża. U l-vantaġġuża hija il-pensjoni ta' romol li għandha li qiegħda tirċievi. Tajjeb, hekk almenu tajna ħarsa u din ir-risposta tista' tkun anki tweġiba għal ħafna telespettaturi tagħna li jistaqsuna propju anki dwar dan. Xi ħadd ieħor George qalt li hello jiena xtaqt inkun naf kemm ser ikun il-benefiċċju ta' dawk il fuq minn 80 sena li jibqgħu ġo darhom please. Eżatt, mela. Is-sinjura qiegħda tirreferi għas-Senior Citizens Grant. Is-Senior Citizens Grant daħlet snin ilu, ftit ta' snin ilu u titħallas għal dawk kollha li jkunu laħqu 75 sena u jkunu jgħixu fil-komunità jew inkella jgħixu f'dar tal-anzjani privata. F'dak il-każ kif tilħaq l-età ta' 75 sena, irrispettivament tuħux pensjoni jew le, tirċievi pagament ta' €300 ta' darba f'sena. Kif il-persuna tilħaq 80 sena, dak €300 jitla għal €400 fis-sena. Ġifieri minn hemmhekk
minn hemmhekk minn 300 titla l-400 kif tilħaq l-età ta' 80 sena. Importanti li ngħidu li dawn il-pagamenti joħorġu dejjem fi frar ta' kull sena. Tajjeb illi ngħidu wkoll illi kull min jilħaq 80 sena u jkun qiegħed jirċievi għajnuna supplementari permezz ta' budget measure għall-2022 bdejna nibagħtu b'mod awtomatiku il-karta roża lil dawn il-persuni. Ġifieri, kull min kun qed jirċievi għajnuna supplementari, allura ġie eligibbli għax ġi issodisfa threshold ta' dħul, hemmhekk b'mod awtomatiku ta' 80 sena jirċievi d-dar il-karta roża wkoll. Okay. Mela 5061700 hemm xi telespettaturi tagħna li jixtiequ jagħmlu kuntatt magħna. F'din il-parti tal-programm importanti li tibatu SMS biss. Illa li dawn l-SMSs kif dejjem ngħidu jidħlu għand is-Sur Cremona u mbagħad finalment jaslu għandna biex inkunu nistgħu inwasslu dawk il-ftit SMSs li jintażlu mis-Sur Cremona biex nagħtu r-risposti l-oħrajn. Kif għadna fl-introduzzjoni r-risposti jaslu għandkom jew permezz ta' ittra bitweġiba għal mistoqsijiet normalment tkun tentative. Eżatt, tentative assessment. Jew inkella b'telefonata, ġifieri importanti però meta tibatu SMS ittuna id-dettalji personali tagħkom. Il-numru tal-karta tal-identità normalment jew il-numru tat-telefon. Eżatt, il-numru tal-karta tal-identità u n-numru tal-mobile jew tat-telefon tad-dar. Għax dawk huma l-aktar żewġ mezzi kif aħna nistgħu niċċekkjaw malajr u nwieġbu malaj. Mela, SMS ieħor xi ħadd qed jistaqsuna ħafna fejn tidħol il-kola. Xi ħadd ieħor qalilna xtaqt nistaqsi dwar iċ-ċekk tal-kola tagħna għaliex huwa sinjur bin-numru tal-karta tal-identità jispiċċa bis-60. Eżattament, f'dak il-każ dak is-sinjur se nkunu qegħdin nikkomunikaw miegħu u matul il-ġimgħa li ġejja se nkunu qegħdin nolqtu dawk it-tip ta' SMS li jkunu qegħdin jirreferu għal kola addizzjonali. Għax dawk huma każijiet illi se nkunu qegħdin narawhom wieħed sabiex naraw jekk is-sistema ħadmithomx tajjeb jew le. Tajjeb illi ngħid illi l-additional kola mhuwiex il-cost of living increase li tajna ta' 990 u 260 żieda addizzjonali fil-pensjoni. Dak huwa additional kola għal dawk il-households qegħdin nitkellmu ġifieri il-familja li jistgħu jiġu eligibbli minħabba li l-kola li ngħata tal-2023, jiġifieri ż-żieda tal-għolli tal-ħajja ta' 990 tal-2023 ma kienx biżżejjed għaż-żidiet tal-prezzijiet minħabba ċirkostanzi tad-dinja. Aktar SMSs, xaħat ieħor għallinna minuta għandna n-numru tal-karta tal-identità twilet fil-59 għalli xtaqt li nkellem l-Sur Cremona fuq il-pensjoni. Nirringrazzjak, dat għandna n-numru tal-karta tal-identità. Jgħidlu ħalli nkun nista' nwieġbu malaj. Mela, is-sinjur il-pensjoni tiegħu fil-verità hija maħduma tajjeb. Rajna wkoll jekk kienx hemm xi collective agreement fil-kumpanija li kien jaħdemu fiha, iċċekkjajna fil-fatt kien hemm collective agreement, dak il-collective agreement kif ġie maħdum ma jibbenefika xejn minnu minħabba żieda tal-għolli tal-ħajja u żieda addizzjonali li ngħatat din is-sena fil-pensjoni tiegħu hija ogħla miż-żieda tal-collective agreement. Allura kien jaqbillu jieħu żieda tal-għolli tal-ħajja u żieda addizzjonali li tal-gvern. Mela xi ħadd wieled fl-1961 xtaq ikun jaf x'inhu l-ammont massimu pagabbli taħt is-sistema ta' 2/3 pension. Fl-aħħar 13 sena dejjem dikjerajt l-inkam ta' 25,000. Eżattament, mela s-senjur jilħaq l-età pensjonabli tiegħu ta' 65 sena. Ħatina ħafna numri naħseb ġew. Ekku, fil-verità, mhux ħanoqgħod nikkwota ħafna numri, ħanikwota l-ewwel numru, l-ewwel figura. Mela, twieled fil-1961. Allura l-età pensjonabli tiegħu la twieled fil-1961 hija 64 sena. Iżda, jekk ikollu biżżejjed kontribuzzjonijiet, ikun jista' jirtira ta' 61 sena li hija din is-sena. La hija din is-sena idħul pensjonabbli meta tagħmel l-equation, meta tagħmel il-kalkolu tal-massimu ta' dħul pensjonabbli, hemmhekk l-ogħla rata ta' pensjoni taż-żewġ terzi tiġi 261 euro fil-ġimgħa u 48 cents jekk minix. 84 cents jekk minix sejjer żball. Mela, jekk jibqa' jaħdem is-sinjur ma jirtiraħħiex dik il-pensjoni, ġifieri flok jirtira ta' 61, jirtira ta' 62, hemmhekk dik il-261 tiżdied b'5% u titlax b'274. U nibqgħu sejrin hekk. Ta' 63 sena jekk ma jieħux il-pensjoni ta' 61 jew 62, ta' 63 sena titla' għal 10%. Imbagħad sa 65 sena titla'
b-23% skużani. Ġifieri 261 fil-bidu plus 23% u hemmhekk il-sinjur ikun jista' jagħmel dak il-kalkolu waħdu. 322 bej wieħed ieħor. 322 eżattament. Proset, aktar SMS-is, nfakkarkom illum qed naqraw il-SMS li għandna pendenti biex finalment nippruvaw inlaħqu anki mal-SMS kollha li daħlunna mela 5061700 u nirrispondukom il-ġimgħa d-dieħla meta jerġa' jkun magħna Sur Cremona. Mela, please, can you explain why if you have the maximum widow's pension you get a tax bill of 151 u għaltinna minni tatna numru tal-karta tal-identità twillet fil-56. Mela, pensjoni mhijiex taxxabbli sakemm ma taqbis l-14,968. Ġifieri kważi 15,000. Hemmhekk jekk imbagħad tiġi taqbeż dak l-ammont fejn tidħol din it-tip ta' pensjoni, hemmhekk tinħadimlek it-taxxa skont dak li huwa eċċessiv. Skont dak li huwa eċċessiv. Li kieku is-sinjura be wieħed ieħor ħalset taxxa matul l-2022 xi 150 euro. Li kieku is-sistema ma taħdimx kif taħdem illum, kieku is-sinjura qed tħallas taxxa ta' aktar minn 800 euro fis-sena. Ġifieri meta taqta' it-taxxa li suppost qed tħallas fuq il-pensjoni li hija xi 760 euro, dik maħniex qegħdin nibatula kont tagħha u tħallas it-taxxa fuq dak li huwa eċċessiv, tiġi riżultat ta' 150 euro taxxa, flok ftit iktar minn 800. Mela, xaħat joħra għaltinna minni sinjura twildet fis-76, għaltinna jina kelli nieqaf mix-xogħol minħabba saħħa. Il-bolla ma il-ċħallas ta' kollha għandi sentejn blura jien qatt ma rċevejt xejn ta' darba fis-sena kif qiegħed jingħad għalt li biss irċevejt il-kolla l-ewwel darba. L-età tas-sinjura mhijiex fl-età pensjonabbli. Okay. Għadha ma waslitx laqqas għal 61 sena, ġifieri f'dak il-każ jekk persuna tiġi eligibbli. Għadha żgħira fis-76. Eżattament. Allura jekk persuna tiġi eligibbli għal dak il-pagament ta' darba minħabba li tkun ħallas bolo li ma ġejtx eligibbli għal pensjoni kontributorja, hemmhekk tista' taħodha biss jekk inti tkun il-ħaqt l-età pensjonabbli tiegħek. Issa s-sinjura qiegħda tirċievi l-għajnuna soċjali, ġifieri jekk qed tismani taf qiegħed ngħid eżatt. Tajjeb illi ngħid illi żieda tal-għolli tal-ħajja mill-2022 il-persuni li jirċievu l-għajnuna soċjali qegħdin jirċievu l-għolli tal-ħajja sħiħ. Ġifieri 990 ħaduha sħiħa. Sal-2021 kienu jieħdu 2/3 taż-żieda tal-għolli tal-ħajja. Fil-fatt l-SMS li jmiss huwa simil ħafna ta' dak li għadna kemm rajna għaliex is-sinjura qalt li xtaqt nistaqsi lis-Sur Cremona jien nieħu il-bonus ta' darba fis-sena għax ma kellix bolol biżejjed u qed tistaqsi dwar il-bonus. Eżattament, issa hawnhekk ħanfissru il-bonus ta' darba fis-sena li jitħallas għal dawk il-persuni li għandhom bolol imħallsin imma qatt ma ġew eligibbli għal pensjoni kontributorja, dak indaħal fl-2015. Qabel l-2015 daw il-persuni minkejja li kienu ħallsu l-bolol ma kienu jirċievu xejn. Is-sinjura f'dan il-każ is-sena d-dieħla se titħallas 550 euro minħabba li għandha aktar minn 5 snin kontribuzzjoni timħallsin imma bil-bolol li għandha xorta ma ġietx eligibbli għal pensjoni kontributorja. Tajjeb illi ngħid illi fis-saħħa tal-aħħar żewġ budgets nies bħas-sinjura u s-sinjura ħajkun żdiedilhom il-pagament tagħhom b'200 euro. Fl-2021 kien 350, din is-sena fi frar se tirċievi 550. Fil-verità qed jistaqsuna ħafna George anki biex iħallsu blura dak li għandhom nieqsu l-SMS li għandna wkoll l-interess huwa li meta dak li jkun jasal għall-età pensjonabbli jasal biex jieħu pensjoni kontributorja. U l-miżuri kollha li qegħdin isiru matul l-aħħar snin huma jittargetjati sabiex aktar nies jiġu eligibbli għal pensjoni kontributorja. Però mbagħad għandek min li spiċċa mix-xogħol ma baqax jaħdem u naturalment għandu u hemm ċirkostanzi, eżatt. Mela, ħanaqralek dan l-SMS xtaqt nistaqsi jien jonqosni sena u xarejn nieqsa bolol u bħalissa ma nistax naħdem u qaluli ma nistax inħallasom. U allura ma neħux pensjoni qaluli jien twelid fis-62 u tatna n-numru tal-karta tal-identità. Mela, ħanajt 3 ċirkostanzi li persuna jista' jitlob li jħallas sa massimu ta' 5 snin blura. Mela, sa l-2021 dawk il-persuni biss li kienu jilħu 59 sena u jaħdmu biss kienu jistgħu jitolbu li jħallsu 5 snin kontribuzzjonijiet. Fl-2022 daħlu wkoll dawk il-persuni li jkunu bil-pensjoni tal-invalidità u allura ma jistgħux jaħdmu, ikunu laħqu l-età ta' 59 sena
Aw allura hemmhekk ukoll jistgħu jitolbu li jħallsu sa massimu ta' 5 snin kontribuzzjonijiet. Minn din is-sena permezz ta' miżura oħra tal-budget, daw kollha li jirċievu l-allowances għal carers, jew increase carers allowance jew carers allowance u jilħqu l-età ta' 59 sena, jistgħu Eligibbli. jitolbu li jħallsu wkoll sa 5 snin massimu ta' kontribuzzjonijiet blura. Dan kollu biex aktar nies kunu jistgħu jiġu eligibbli għal pensjoni tal-bolla meta jilħqu l-età pensjonabbli tagħhom. Ftit minuti oħra fadlinna George ħankompli naqra aktar minn dawn l-SMS jien anzjan għandi 85 sena. Tista' jekk jogħġbok tgħidli kemm se niżdied? Mela, is-senjur ħajkun żdied 990 fil-ġimgħa, se jkun żdied ukoll 260 oħra żieda addizzjonali. Ovvjament, jekk ma rċeviex il-ħlas tal-pensjoni se jkun qed jirċevih fil-ġimgħat li ġejjin. U ż-żidiet huma 50 euro allura meta tot 1250 fil-ġimgħa 50 euro kull 4 ġimgħat f'sena tirrifletti 650 euro żieda. Meta billi għandu aktar minn 80 sena, is-senjur jekk huwa eligibbli għall-għajnuna supplementari kif fissir ftit qabel irċieva wkoll il-karta ir-roża. Dik awtomatika? Dik tintbat iva b'mod awtomatiku u meta tintbat. Mela, kif persuna tilħaq l-età ta' 80 sena u għandha l-għajnuna supplementari qed titħallas l-għajnuna supplementari u allura hemmhekk issodisfatt threshold ta' dħul, hemmhekk id-dipartiment jibgħat ittra fejn jirreferi lis-senjur jew lis-senjura illi issa intitolati għal karta roża wkoll. Dik kull sena tiġi mġedda u terġa' tintbagħt ilhom is-sena ta' wara. Tajjeb, u dak huwa benefiċċju ieħor. Dak huwa benefiċċju ieħor li tħabbar fil-budget tal-2022. Ekku. Mela għandi SMS ukoll norbtu ma' dan li għadek kemm qed tajt tal-fatt li għallina jien nixtieq inkun naf kemm żdiedu il-carers illi jduru bil-ġenituri. Jekk ħadux iż-żieda ta' 990 fil-ġimgħa għax jidher li jien ħadd tinqas tista' tweġibni please. Mela, s'issa tkellimt fuq iż-żieda tal-pensjonanti. Da għalina u twilet fis-63 ta'. Eżatt. Mela, dan sissa jiena tkellimt fuq iż-żieda tal-pensjonanti. Jiġifieri il-pensjonanti ħadu żieda ta' 990 fil-ġimgħa u 260, 12 € fil-ġimgħa. Il-carers allowances mhux kontrarjament għal dak li kien jiġri qabel, ħadu wkoll iż-żieda tal-għoli tal-ħajja sħiħa fil-pagament fil-ġimgħa, 990 fil-ġimgħa. Is-senjur jista' jkun li qiegħed jara id-differenza minħabba l-fatt li l-pagament tiegħu kien ikopri ġimgħa minn tal-2022 u 3 ġimgħat minn tal-2023. Jiġifieri ż-żieda ta' 990 times 3 qiegħda eżattament. Fil-pagament li jmiss sa jkollu żieda sħiħa. George, fadlinna aktar SMS naqraw inwedu li t-telespettaturi tagħna li jew se tisimgħu personalment mingħand id-dipartiment mill-uffiċċju ta' Sur Cremona jew addirittura nkomplu nirrispondu waqt il-programmi tagħna il-ġimgħa d-dieħla. Għalhekk ma ħaddix telefonat illum, però inwedu t-telespettaturi tagħna li dawn xorta se jisimgħu ir-risposti illi qegħdin jistennew minn għandna. 50617000 jekk intom tixtiequ li jkollkom xi mistoqsijiet jiġu mwieġba. George, grazzi. Grazzi lilkom Angela tal-opportunità. Grazzi ħafna. Minnaħa tagħna ftit tarif pubbliċitarju b'għaw magħna.